Qarri mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh. Sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femitu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna għalih. Għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u t-traqat tiegħi mhumiex traqatkom. Oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ola smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma traqat il fuq minn traqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Kull jum irrid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tjieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Qarri mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ħuti, Kristu jkun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi, sew jekk ngħix u sew jekk immut. Għax għalija l-ħajja hi Kristu u l-mewt rebħ. Jekk għandi nibqa' ħaj fil-ġisem, dan ifisser li għandi nagħti l-frott tax-xogħol tiegħi. X'naqbad nagħmel ma nafx, ninsabbeħ ħaltejn. Min-naħa l-waħda nixtieq nintemm u nkun ma' Kristu li jkun ħafna ħjar għalija. Min-naħa l-oħra jekk nibqa' ngħix fil-ġisem ikun ħafna ħjar għalikom. Ħaġa waħda ngħidilkom, ġibu ruħkom kif jixraq lill-Evanġelju ta' Kristu. Alleluja, alleluja, mulej, iftħilna qalbna biex nifmu l-kliem ta' ibnek Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja. Qarri mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-selna ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fl-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftehim ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa. Ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom: Morru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi 6 siegħa u mbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom: Għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn? Qalulu: Għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom: Morru intom ukoll l-għalqa. Qal fil-għaxija mbagħad sit l-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu. Sejjaħ lill-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgemmgmu kontra s-sit u jgħidu: Dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu u int istom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Qabeż is-sit u qal lil wieħed minnhom: Ħabib, minn xejn ma qnaqstek jien, mhux b'dinar ftemt miegħi u li jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel li rrid biħwejġi jien jew qiegħed tgħidha x'in qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Tenu l-25 ħadd ta' matul is-sena u llum Ġesu jirrakkonta parabola stramba. Xi ħaddiema jiġu mikrija f'ħinijiet differenti tal-ġurnata u jaħdmu għal ħinijiet differenti. Fit-tmiem il-ġurnata, dawk li ħadmu 8 sigħat u dawk li ħadmu siegħa kollha jitħallsu l-istess. Hekk sew. Dawk li ħadmu iżjed m'għandhomx jaqilgħu iżjed flus.
F'din il-parabola Ġesu qed jgħidilna le. Ix-xogħol fl-għalqa ta' dwieli jirrappreżenta l-ħidma id fit ma' Alla fid-dinja. Xi wħud jiltaqgħu ma' Alla u jibdew jaħdmu minnu fih. Imma oħrajn idumu ma jsiru jafu minnu Alla. Jekk qegħdin naħdmu l-koll flimkien biex nagħmlu x-xogħol ta' Alla, nifirħu li l-koll se niġu mħallsa. Li tagħmel ix-xogħol tal-mulej hija opportunità, mhux pis. Dawk li ilhom jaqdu lil Alla ħajjithom kollha jgħidu waw kemm jien ferħan li kelli ċans nagħmel ix-xogħol ta' Alla għal dawn is-snin kollha. Dawk li tfaċċaw issa biex jaqdu lil Alla iktar tard jgħidu waw kemm jien ferħan li kelli ċans li nagħmel ix-xogħol ta' Alla issa. Bla sens tgħid, uff, ħajkolli ngħaddi ħajti nagħmel ix-xogħol tajjeb tal-mulej. Il-Knisja ilha 2000 sena li bdiet tinbena mill-bnedmin. Dan ma jfissirx li aħna qegħdin tard, imma li issa ċans tagħna biex nibdew. Immaġinaw partita futbol. Xi plejers jilagħbu l-partita sħiħa, waqt li oħrajn jilagħbu biss parti u jidħlu u joħorġu. Fit-tmiem il-partita, meta t-tim jirbaħ, il-plejers kollha jiċċelebraw għax mhux importanti min għadda l-iżjed ħin jilgħab. Tajjeb naħsbu fuqna nfusna bħala plejers fit-tim kbir Kattoliku qed naħdmu biex ta' kuljum inxerdu l-imħabba ta' Alla bi kliemna u b'għemilna. Il-parabola tfakkarna niffukaw fuq dak li hu importanti. Aħna l-grazzja ta' Alla ma nimmeritawiex u ma nistgħux naqilgħu iktar grazzi għax nistinkaw iżjed. Alla jagħtina l-grazzja tiegħu kif jixtiequ. Ma niffukawx fuq minu l-iżjed importanti jew fuq min ilaqqat l-akbar prosit. Ġesu ma kellux titli jew medalji jew ħafna flus. In-nies ma kienitx tgħid kemm hu tal-ġen ġie msallab bħall-kriminal. Huwa iktar importanti li naħsbu kif Alla qiegħed isejħilna biex nagħmlu l-ħidma tiegħu ta' kuljum. Modi kbar jew żgħar ix-xitan jaljenana minn dak li hu importanti u jrid jaqsamna bejnietna. Id-dinja ipposta firdiet hemm ħafna xi jsir fl-għalqa ta' dwieli, allura ejjew naqbdu immiddu għonqna issa għax-xogħol. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!